min ikollu naqra xaħam, jgħidu l-laħwa kemm tfaqqadi. Qatt ma smajta Għodunata fuq zaqna. Kif inti? All right, inti kollox sew? Jiena ninsab tajjeb għalkemm mal xi raġuni jew oħra tinħoss li x-xaħam qed jiżdied miegħi. Eħe. Għu tiktar attenta x'ġej is-sajf, jiġifieri iktar ħajkun jidher issa ġa. Noqogħdu attenti. Ekku, għalkemm jien fis-sajf ma nidirx. Allura dejjem inżid. Ġifieri bil-kontra ta' kulħadd naħdem. Bil-kontra, tibżax. Dal-imbierek element f'ġisimna x-xaħam. Il-ġlida tagħna ġifieri issa vera nitkellem kemm nixtiequ jkollna saħħa aħjar, eċetera, però l-ġlida ta' kull mara u raġel hija illi jeqret ix-xaħam f'ġismu. Għaliex ix-xaħam iġibna nidru koroħ, l-ewwel ħaġa hija dik. U mbagħad nafu l-komplikazzjonijiet kollha. Però nifhmu eżatt, ix-xaħam x'inhu? Tajjeb ħafna. Mela, ix-xaħam huwa enerġija żejda, Jean-Claude, illi aħna jkollna storjata. Mela aħna mhux pereżempju bħal meta mmur nagħmel jiena nagħti l-karozza l-petrol, jekk jiena tajta żejjed forsi baqa' jfur. All right? Imma iż-żejjed tagħna sfortunatament biex impoġġuha hekk jiġi miġmuħ normalment fil-kassa l-irġiel mażżaq in-nisa iktar komplessi. Jiġifieri jiddependi ħafna. In-nisa għandhom iktar storage space. Hemm iktar postijiet u jiddependi ħafna t-tip ta' anka shape li huma jkollhom. Ġifieri hemm min iżomm ħafna minnu fil-bastu fiż-żaq, hemm min ħafna iżomm fil-hips, lower body, eċetera. Min mal-patata. Ekku. Issa, sfortunatament biss, però Jean-Claude, minħabba l-każ ta' dera. Għax fejn jidħol il-funzjonijiet tal-ġisem, aħna xaħna umani tajjeb illi evolvejna biż-żmien. Ekku. Fi żmien l-antik net, huma kienu pereżempju jieklu llum u m'għandhomx garanzija li għada u pitada u pitpitada ħajjiklu, mela Alla ħares dik is-sistema ma kienx hemm għax huma jista' jkun li wara ġurnata jew tnejn kienu jmutu. Allura, jekk pereżempju ma kienu xi annimal, dak li kell żejjed, flok ma tilfuh u ġi storjat għal bżonn. Erfa' u sora meta jiġu bżonn. Ekku. Letteralment hekk kien jiġri fil-passat. Dik importanti ħafna. Però llum il-ġurnata. Fost it-teoriji kollha llum għandna ritratt għandna l-pittura ta' Dino illi qed naraw il-mara il-ħoxna illi qabel l-istess mara ħoxna kienet simbolu tal-fertilità għax kienet tidher ħoxna għaliex wieħed kien ibati mill-ikel u allura wataw kulturi illi minn ikun kulturi wkoll. Ġifieri usuh bħala dik kien jintefa' għala naqra mhux ħażina mal-ħibs. U tixxemmex qiegħed bil-luzzu wara qed nara sew jien jew mhux għax imbagħad kienet iżomma marsa xlok. Tifhem, ġifieri u anke ma' Ida għalonna. Tara. Kien jiġu ma' idea. Proset. Issa, hawnhekk telatinna din l-istampa. Il-basal metabolic rate. Basal metabolic rate. Tifera interessanti. Il-basal metabolic rate. Dan huwa l-ammont ta' kaloriji illi bniedem meta jkun qed jiffunzjona. Mela pereżempju aħna għandu l-każ tiegħek Jean-Claude tippreżenta, mikollok xogħol l-uffiċċju, eċetera, eċetera. Għandi bżonn ċertu kaloriji biex inti tiffunzjona sew. Mela biex tibqa' ħaj, biex tkun tista' tikkonċentra, eċetera, eċetera. Illi dik hija rata ta' kemm għandi bżonn enerġija biex jien l-affarijiet nagħmilhom kif suppost bla ma nkun debboli jew ħanaqqa mal-art, eċetera, eċetera. Huwa l-ammont ta' kaloriji li għandi bżonn għat-tip ta' ħajja li ngħix u għat-tip ta' struttura li għandi. Issa, jekk il-persuna studji sabu tiekol madwar 500 kalorija inqas minn dak l-ammont, issa 500 kalorija mhumiex xi ammonti fenomenali, huma bażikament ammonti pjuttost moderati, il-persuna jekk iżomma dik għal madwar ġimgħa mela 500 kalorija kuljum għal 7 ijiem titlef madwar 9 kilo ta' weight bejn wieħed u ieħor, bejn 9 kilo u kilo ħanpoġġuha kif inhi. All right. Issa, jekk dik inżommu għat-tul ta' żmien, naturalment by time ħajkollna progress. Issa. Il-persuna għandha żewġ tażliet. Jekk inti tixtieq titlef il-pace, tista' jew tajt isma' daw il-500 kalorija jiena innaqqashom biss mill-ikel, jew inkella nagħmel xi ħaġa ħafna aħjar kif ħanispjegaw dalwaqt. Illi jiena niekol xorta qrib kemm għandi bżonn fil-verità. Mela m'għandix għalfejn forsi nnaqqas dawk il-500. Però nikkumpensa ħafna bl-eżerċizzju illi nagħmel fejn hemmhekk ħanaħraq il-kaloriji. Mela jiena kiet xorta l-istess ammont ta' fuel li kelli bżonn biex impoġġuha kif inhi. Imma dak il-fuel użajtu biktar mod effiċjenti billi jien għamilt l-exercise. U għalfejja sistema aħjar normalment, Jean-Claude, għax l-eżerċizzju huwa investiment. Issa, min huwa jibes biex jiċċaqlaq, probabbli bħalissa qed inħossu qed jgħidu biex insaqsi kon antipatkunija. Kon ngħidlek, allura kif kon qed għaddej fil-karozza jien fitri u nara nisboċċi jiġġogjaw. Tajjeb ħafna, mela, jista' jkun. Dak mhux xort għandhom ix-xaħam u xort qed jagħmlu l-eżerċizzju. Mhux hekk, jista' jkun li għadhom kemm bdew.
Jista' jkun ukoll divera interessanti illi dil ħaġa qed niddiskutu llum li inti tikol ftit inqas milli għandek bżonn, mhux bil-fors hija l-uniku soluzzjoni għalihom. Għaliex? Għax anke fejn jitlu ċertu hormonal changes bidliet pereżempju fil-hormones tagħna, hemm anke kundizzjonijiet mediċi illi ma jħallux il-persuna tonqos, però ejja nassumu li llum il-każ kondizzjonijiet prosit. L-eżerċizzju mela għalfejn huwa investiment. Għax apparti li inti qed tuża biktar mod effiċjenti dawk il-kaloriji li kilt, inti qed tibni l-muskolu illi dak il-muskolu qisek inti kull darba qed tinvestih ġo xi bond, pereżempju ejja ngħidu li dak titfa' xi darba wara ammont ta' snin ħajħallilek ċertu riżultati illi ħatarhom ħafna iktar. L-istess ħaġa. Jiġifieri jekk aħna qed ninvestu fl-exercise, ir-riżultati mhux ħanarhom ċumbum. Jiġifieri mhux ħaninbidel f'salt. Millu mal-għada. Ninbidel tikka u by time id-differenza tkun enormi. Ħafna ħjar milli aħna nonqsu sempliċiment mill-miżin għalfejn qed ngħid hekk. Għax hekk noqsu mill-miżin hemm ċans inqasna wkoll. Kemm il-muskolu li qed nispjega issa kemm importanti biex naħarqu x-xaħam. U anke mill-ilma. Però ix-xaħam ikun għadu hemm. Forsi naqas ftit, però mhux biżejjed. U huwa x-xaħam li ġena nidru koroħ biex impoġġu dik il-kelma. U huwa x-xaħam li jipperikolanna anke saħħitna, mhux kemm niżnu. Ġifieri aħna rridu nieħdu ħsieb illi naqsu ix-xaħam mhux kwistjoni tal-pis. Bravu. Ġifieri tista' tibqa' tiżen 70 kilo. Però tkun xort qed tnaqqas ix-xaħam u ssaħħaħ il-muskolatura. U dik importanti. Il-muskolatura ħad tidher iktar toned. Tidher iktar toned, ġismek ħajkun jaħdem aħjar, eċetera. Mhux qed nitkellmu fuq nies ta' iktar minn 100 kilo, pereżempju, għax huwa ovvju li jalla ħares ma jinżilx il-miżin għax impossibbli inti tkun 100 kilo ta' kważi muskolu biss. Hemm plejers tal-futbol fosthom il-famuż Francesco Totti, pereżempju. Hemmhekk ara, kombinazzjoni dan huwa eżempju perfett. Dan huwa eżempju tajjeb ħafna. Eċċellenti. It-tnej għandhom l-istess pace u t-nej għandhom dik li jdula BMI, illi huwa Body Mass Index, prosit, illi dan il-BMI jinħadem b'kalkolu. Fej jiġi kalkulat it-tul kumparat mal-pace. Kif qed naraw għandhom l-istess tul, għandhom l-istess pace, mela għandhom l-istess BMI. Però d-dera hija kompletament differenti. U l-persuna ta' fuq il-lemin, dak li libes il-blu, għandu ħafna iktar riskju ta' diabete, pressjoni, mar tal-qalb. U barra minn fuq anka kanċer. Għax għandu iktar xaħam. Għax għandu ħafna iktar xaħam mill-persuna li qiegħda hemmhekk l-esta għal-baħar. Tajjeb, ġifieri mhix kwistjoni ta' weight, ara l-weight kemm jista' jqarraq bejna, bażikament. Dik importanti ħafna. Biex nagħlqu. Iva. X'jiġri mix-xaħam? Kemm interessanti. Ħafna jaħsbu Jean-Claude li x-xaħam pereżempju terqu u titilfu. Jew hemm min jgħidlek isma' naħseb tagħmlu toilet. Fil-verità 14% biss tax-xaħam li nitilfu joħroġ mal-araq jew nagħmluh number 1. 14% biss. L-86% l-oħra, għara kemm interessanti, nonfħuh il-barra bħala carbon dioxide. Ġifieri nonfħuh jinħadem u jisu jintuża isna ċumnija biex inġib l-eżempju. Intuża u armejtu l-barra. L-istess eżatt. Ġifieri x-xaħam l-iktar li jitlaqwa man-nifs. Fidejkom biex dak illi għalilkom Matteus bl-iktar mod sempliċi tara inti jekk tix tonfu l-barra jew inkella tibqa' xi ġorru bil-possibilità li tonfoh iktar u ma tkunx qed tonfoh biżżejjed imbagħad. Matteus, grazzi ħafna tal-tarif illi wasaltilna.